Dawn il-ġranet qegħdin niċċelebraw il-festa solenni tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Fil-parroċċi tagħna qiegħda ssir ġabra speċjali għal karità tal-Qdusija tiegħu il-Papa. Inħeġġeġ lil poplu tagħna biex ikun ġenerus mal-karità tal-Papa. Ħafna drabi meta niltaqa' mal-Qdusija tiegħu il-Papa nitkellmu dwar l-eżiġenzi li għandhom il-kollaboraturi tiegħu b'mod speċjali il-Kardinal Krajewski li huwa l-Mosenier tal-Papa, dak li qassam il-karità fismu, li qed jipprova jgħin ħafna nies li jkunu jittalbu madwar il-Bażilika ta' San Pietru, postijiet oħra f'Ruma, u li qed jippruvaw jipprovdulhom momenti anke ta' mistrieħ fejn jinħasslu, fejn jaqtgħu xarhom. Ħafna drabi il-Papa wkoll qiegħed jistidinhom għal xi okkażjoni speċjali fil-birthday tiegħu, pereżempju iddeċida li jiċċelebrah ma' dawn in-nies, ovvjament marru jinħasslu qabel taqgħu mal-Papa, imma dawn il-flus li qegħdin nagħtu imorru biex il-Papa anke jkun jista' jgħin partijiet tad-dinja fejn jkun hemm bżonn. Milux pereżempju bagħat somma kbira ħafna lil pajjiż li kien milqut minn terremot kbir. Il-Papa għandu fil-ħsieb tiegħu komunitajiet differenti madwar id-dinja, imma jipprova permezz anke tal-għajnuna li nofrulu aħna l-Kattoliċi ta' madwar id-dinja għax din il-ġabra ssir fid-dinja Kattolika kollha, dak kollu li aħna nagħtu anke fil-ftit tagħna ikun qed jgħin il-Papa biex jagħmel ħafna ġid. Qegħdin fil-istaġun tal-festi, nistgħu ngħidu fl-eqqel tal-istaġun tal-festi f'dawn il-ġimgħat li ġejjin, kull weekend se jkollna diversi festi fil-parroċċi tagħna. Jiena nappella biex il-poplu tagħna ikompli jieħu pjaċir bil-festi tagħna, ma ninsewx li l-festi tagħna huma u jibqgħu festi li għandhom narrattiva reliġjuża mhux biss organizzati mill-Knisja, imma b'kollaborazzjoni ma' stakeholders oħra, imma narrattiva kattolika nisranija tibqa' hemm, mod speċjali b'mod kif nitkellmu fuq xulxin, anke meta jkun hemm partiti rivali, banet rivali jew inkella xi rivalità bejn l-irħula, l-mod kif nitkellmu fuq xulxin fil-festi jiddeċiedi jekk aħniex qed nagħmluhom ta' nsara jew ta' pagani. Il-mod kif niddevertu jiena tinkwetani ħafna meta nisma' li żgħażagħ tagħna qegħdin jiltaqgħu mad-droga l-ewwel darba fil-festa tal-Qaddis. Dan ma jagħmilniex onur. U min li żgħażagħ tagħna jagħtihom dit tentazzjoni irid iħallas quddiem il-ġustizzja ta' Alla. Jiena nibża meta naħseb kemm inkwieti kollhom il-ġenituri meta żagħżugħ joroġ għall-marċ minn għalihom u jidħol imdamdam. Għajd li inti tkun ommu missiex jibqa' fik. Jaħassallek il-festa, kif ngħidu, aħna tħassallix il-festa, imma aħna hekk qed nagħmlu xulxin bis-sokor bit-baħrit li ma jixriqilniex. Aħna tajjeb li nċċelebraw indevertu, imma mod kif tagħmilhom. Nawgura imma lil kulħadd biex il-festi tagħna jibqgħu festi sbieħ li fihom niċċelebraw u tassew nifirħu flimkien.